Dejjem kienet il-ħolma tiegħi l-immur il-Peru. Dejjem ngħid li l-ewwel okkażjoni li koll immur. Mhux l-ewwel darba li mort esperjenza missjonarja f'diversi pajjiżi, imma qatt ma mort il-Peru u lanqas mas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Bdiet l-esperjenza missjonarja tiegħi fil-Peru. Konna grupp ta' 17 u minn xhur qabel bdejna niltaqgħu biex nippreparaw ruħna kemm mill-lat materjali u iżjed minn dak spiritwali. Kellna bżonn insiru nafu l-xulxin. Bdejna wkoll nitgħallmu ftit Spanjol. Konna norganizzaw attivitajiet għall-ġbir ta' fondi biex intellgħu ftit tal-flus magħna biex ngħinu lill-familji Peruvjani. Ridna wkoll nippakkjaw żewġ containers b'kull xorta ta' ġid li ġbarna bil-provvidenza tagħha u permezz tal-qalb ġeneruża tal-Maltin. Fosthom ikel, ħwejjeġ, ġugarelli, saqqijiet, tapiti u l-bqija. Għalkemm kien jinvolvina ħafna ħin u xogħol, konna nħossu l-ħeġġa u s-sodisfazzjon li ma kull oġġett li tippakkja għax tibda tara l-ferħ fuq wiċċ minn se jġi fih. Din jifhimha min jagħmel dawn l-esperjenzi għax bħalma jgħid San Pawl li aktar jifraħ min jagħti milli min jirċievi. Sibna merħba minn folla ta' nies imdaqsa tal-lokal u li kważi taħseb li ħadu xi żball u tfixkluna ma' xi dinjitarji bil-mod ta' kif laqgħuna. Għal-jom il-grupp ta' volontira li wasal minn Malta kienu jafu xi fisser mill-esperjenzi ta' snin ta' qabel u speċjalment meta raw lill-Fader Gigi li issa draw li jaraw kważi kull sena. Kienu jafu li waslet minn Malta għajnuna għall-familji l-iktar f'qar l-iktar fil-bżonn. Mill-ewwel ġurnata ndunajna li hemm ħafna x'tagħmel u l-ewwel ħaġa li ġietna f'moħħna kienet li hawn lanqas jekk nagħmlu 100 sena oħra mhu biżejjed. Imma żgur li għamilna ħafna differenza fil-fatt familji li żorna u għenna kif ukoll f'dawk li b'xi mod kellhom kuntatt magħna. Kien hemm minn grazzja għall-għajnuna tal-Maltin beda jorqod fuq sodda u saqqu. Kien hemm minn kien isajjar fuq il-ħatab bejn żewġ ġeblit u s-sandu naqra ta' kuker tal-gass. Oħrajn kienu ilhom snin istennew biex jagħmlu operazzjoni u issa setgħu jagħmluha. Ħafna familji gawdew milli kelli l-Maltin bagħtu mal-containers. Barra minn hekk, il-preżenza tagħna l-volontira fi djarhom kienet ta' solief u inkoraġġiment biex almenu ħassew li hemm xi ħadd li ftakar fihom u li mhumiex minsijin minn kulħadd. Inqsamna f'erba' gruppi. Kellna 16-il familja x'niedu ħsieb. Stajna ngħinuhom permezz tal-affarijiet tal-containers u bil-flus li nġabru mill-attivitajiet u mill-maratona li organizzajna f'Malta. Il-parroċċi kienu f'żona jisimha Kajma u xi ħut minnhom kienu fil-periferija tal-belt fejn lanqas kellhom il-bżonnijiet bażiċi bħal elettriku, l-ilma u drenaġġ. Xi ħut minnhom huma maqtuwejn mill-kumplament tad-dinja u li jekk ma jkunx il-missjonarju li jmur iżurhom u jara xi ħtieġu ma jmur ħadd. Bdejna nżuru l-familji tal-parroċċa tagħna li nista' ngħidilkom li ma kinux każijiet faċli. Mill-ewwel familja li żorna, mill-ewwel bdejna blibes. Jien li għandi esperjenza oħra f'artijiet tal-missjoni wkoll xukjajt ruħi meta tħallna għand l-ewwel familja. Mara ta' età medja għandha erba' titfal imma tnejn minnhom għandhom diżabilità kemm fiżika kif ukoll mentali. Ma jċaqlqux minn ġo sodda. L-om bil-kemm tista' terfaħħhom għax b'dara jugħaħħa u allura dawn il-poveri dejjem fis-sodda. Brieħa taqsam għax ma tantx tista' taħsilhom biex taxxaqa għandha lill-omma magħha. Mara anzjana u trid laħaq magħha wkoll. Kienet issajjar fuq il-ħatab bejn żewġ ġebliet mal-art. Situazzji tal-biki u mill-ewwel jiġi f'moħħi kemm għandna għal xiex nirringrazzjaw lil Alla li minkejja li qegħdin f'naqra ta' gżira ma jonqosna xejn. Morna għand familja oħra fejn omm oħra ta' erba' titfal kellha bżonn operazzjoni tal-ftuq għax kienet ilha 5 snin tistenna li xi ħadd jgħinha għax hi ma kellix flus biex tħallas. Biex trabbi u tgħix lil-wlieda kienet tmur taħdem fl-alqa. Immaġina minn xiex kien tgħaddi lilhom. Tgħidu li l-gvern ma jgħinhomx. Fis-sistema tas-saħħa hemm xi tip ta' għajnuna imma ma tantx ta' sal għand dawn in-nies li kieku ma jkunux il-missjonarji bl-għajnuna tal-Maltin kieku nies bħal dawn fejn ikunu jibqgħu. Ma nistax noqgħod insemmi kull każ tal-familja li żorna għax ma nispiċċa qatt. Imma niżgurakom li għand kull familja li morna kollha kellhom ħafna bżonnijiet bażiċi li aħna neħduhom for granted. Barra milli żorna l-familji konna nagħmlu festi għat-tfal u anki għall-kbar. Ma ngħidlekx kemm il-ħoddog għamilna matul il-ftit ġimgħat li għamilna hemm. Imma Alla jbierek għalkemm it-tfal u l-kbar jiġu minn kull imkien li kellu x-xorb dejjem serva. Anzi kien hemm min juhom jew id-dar ukoll. Kont niftakar fil-miraklu tal-ħobs u l-ħut. Barra minn hekk kienu jitilqu lejn id-dar b'kaxxa ikel u xi biċċtejn ħwejjeġ. Hemm tara kemm il-qalb tal-Maltin u l-Providenza tal-Alla huma kbar. Kull grupp ħadem bl-għajda biex sab l-affarijiet li kien niżel fuq il-listi twal li kiteb bil-ħtiġijiet ta' kull individu. Issa kien jonqos dawk l-affarijiet li kellna mmorru nixtru mill-belt, fosthom sodot, saqqijiet, gwardarobbi, kukers tal-gass u banijiet tal-plastik. Trid tarana niġru minn ħanut tal-ieħor biex inqablu l-prezzijiet u niġġebdu magħhom biex nifrankaw għax inkella l-flus li kellna għad-dispożizzjoni tal-grupp tagħna ma jservunix. Imma l-grazzja tal-Alla kollox trajna u l-flus servew ukoll. Kollox kellna lest tat-tielet ġimgħa meta wasal iż-żmien li nibdew nieħdu dawk l-affarijiet li wiedna lill-familji. Kienet ġimgħa mimlija emozzjonijiet qawwija. Kemm ta' ferħ kif ukoll taqsim il-qalb. Ma tistax ma temozzjonax ruħek meta tara dak il-wiċċ ta' tfal jitħaq u jistaġeb bil-ġugarelli u l-ħwejjeġ li tajnihom.
ma tonqox bis-sima fuq il-kbar ukoll li bħat-tfal żgħar jifirħu bl-affarijiet li kienu għadhom kif irċevew. Ma tistax taħbi dak li tkun qed tħoss dak il-ħin u xi demma ma tonqox lanqas kif tara tant kuntentizza fuq wiċċ dawk in-nies li jgħixu b'tant miżerja, neqsin minn kollox u li għal ftit momenti donnhom iħossuhom li qegħdin f'ħolma. Veru bkejna ma' min jibki u fraħna ma' min kien ferħan. Jalla l-bambin jibqa' jqanqal qlub biex jagħmlu dawn l-esperjenzi mhux biss biex igawdu dawn il-fqar u l-emarġinati tas-soċjetà, imma wkoll għax kull min imur iwettaq dan ix-xogħol fl-art tal-missjoni jispiċċa jixxivi aktar milli jkun ta'.